Niente, ma sta c'è quello discrepanza fei ande certo categorie 15 settoriali li tellajtom skala u oħrajn li ma tellajtomx skala. Jekk kien hemm ġustifikazzjoni biex ittella lil ċertu kategoriji, allora ma kienx hemm ġustifikazzjoni biex l-allima l-LSI sul kindergarten educators ittellaħħom skala. Iġifiri, se ma nqogħdux induru mal-lewża u ngħidu għax dik il-kategorija partikulari kellha valanga ta' xogħol fuqha. Iġifiri l-għalliema ma kellhomx valanga ta' xogħol fuqhom, iġifiri l-LSIs ma kellhomx valanga ta' xogħol fuqhom, iġifiri il-Kindergarten Educators ma kellhomx valanga ta' xogħol fuqhom. Jien iktar ngħid illi l-qalb u l-polz ta' dik il-union partikulari kien ma' ċertu kategoriji u mhux ma' oħrajn.